Jekk intom tħobbu l-klieb, issa waslet is-sezzjoni dedikata għalikom. Infatti hawnhekk għandna breeds, żewġ tikklieb ta' breed verament sabiħa, għandna din il-breed il-golden retriever illum se nitkellmu dwarhom, u ovvjament għal din is-sezzjoni fl-assenza ta' din ix-xiberras li nsellmulu minn hawnhekk, se jkollhom jgħid lil Leeandra Mifsud Mizzi. Leeandra, irġajna għal din is-sezzjoni verament interessanti, u ovvjament nirringrazzja lil Ben Borch li ġobba ġibinna dan iż-żewġ tikklieb verament. Verament zbi. Mela nħalli fidejk li għandra ħalli tagħmel introduzzjoni dwar din il-breed, il-golden retriever. Ekku ġewwa ninsellimlek, insellim it-telespettaturi kollha ta' Madagascar. Bażikament illum għandna dawn żewġ golden retrievers bl-isem ta' Phoenix li hija tħdej hawnhekk u Maximus. Huma two boys, kemm għandu żmien Maximus Ben? Maximus għandu sentejn u nofs u Phoenix ħajra 10 xhur. Ekku ġifieri għandna wieħed fully grown biex ngħidulek, adult għandna ieħor. Somma għadu fil-puppy stage biex najdu lajk. Dawn il-klib ġewen, xogħolhom oriġinarjament kien li jiġbru t-tajr wara li l-kaċċatur jispara, ġifieri għalhekk retrievers isimhom magħhom. Għandhom ħalqhom delikat ħafna ġifieri meta jaqbdu la safar ma jkissruhomx. Tantu hekk li l-kelb kapaċi jġorr eggshells ġo ħalqu xhur tal-bajt bla ma jkissirhom, ġifieri biex tara kemm għandhom ħalqhom delikat. Bħala klassifikazzjoni fejn jidħlu shows. Insibuhom jaqgħu taħt il-Gando Group mas-sistema Angliża u fil-sistema tal-FCI jaqgħu taħt Group 8, ovvjament Retrievers. Għalkemm ngħidu li huma retrievers li huma gandogs, illum tant saru jagħmlu affarijiet li kważi kważi laqas tista' tqishom biss bħala gandogs. Insibuhom forsi l-iktar wieħed mill-iktar xogħlijiet popolari tagħhom huwa guide dogs għal nies neqsin mid-dawl. Kif ukoll assistance dogs għal nies li għandhom problemi b'diżabilità, bażikament assistance dog li jagħmel pereżempju persuna b'diżabilità jaqala xi ħaġa dal-kelb ikun trejnjat biex jiġbor whatever li jkun waqala u jnewwilila. Jintużaw ukoll pet therapy fil-fatt Maximus u x'hekk Ben? Maximus u kemm Phoenix it-tnejn noħodhom pet therapy. Imorru darba fix-xar, imorru sejn iżżur. X'inhi eżattament il-pet therapy? Pet therapy li nagħmlu jiġifieri mmorru naraw nies li m'għandhom il-ħadd li jmur jarahom. Interessanti. Jiena kont mort waħdi mal-ħbib tiegħi, ma kontx ħadd il-klib miegħi. U mbagħad nara kelb residenti hemmhekk u qed taret nipprova nieħu l-klib tiegħi. U golden retriever għandhom dik il-fama li għal pet therapy jirnexxu ħafna. U kont ħadd il-Maximus, ifhimni bħala temperament Maximus huwa doċli ħafna, ħafna ħafna u very loving. U inti daw in-nies li jkunu waħedhom ikunu ridu dak iċ-ċertu bews li Maximus u mbagħad jibrilla ħafna fiha. Jrid jiġerlek. X'inhu? Fatt qed jurina li. Vera gustus. Inkollu jrid jitfisset da Maximus. Leeandra, super żgħira. Tajjeb, jiġifieri dawn toħodhom ukoll minħabba l-pet therapy u ovvjament forsi xi anzjani jieħdu gost ħafna. Ħafna ħafna u tiskanta kulħadd jgħid li ġibu l-kelb, ġibu l-kelb. U l-kelb li jagħmel tiskanta. U hemmhekk biss jagħmel għall-kelb jintafhem bil-qiegħda u jħalli l-kulħadd imissu. Jkħalli kulħadd imissu, s'intendi jrid ikun ġentili l-kelb ħafna u jrid ikun paċenzjuż. Ukoll. U mbagħad dik. Isirilhom xi training qabel però jew minnhom u għandhom dak it-tip. Jiena mhom intilhom x'training, però nista' ngħid li kemm huma t-tnejn jirnexxew li ħafna, għax mbagħad dik nieħu lil-Phoenix. Tajjeb. U Phoenix jirnexxielu wkoll. Għandi kelba wkoll golden retriever imma lilha ma noħodix. Għax imqarba ħafna. Imqarba. Ġifieri kieku żgur ma tagħmilx kif jagħmlu dawn it-tnejn hemmhekk. Tajjeb, għalfejn għażilt din il-breed Ben? Għax kont inni naqra fuqha, kont inni ħafna ħafna li joġobni ġifieri bħala kelb kif inhu u joġobni l-karattru tagħhom vera, vera amazing. Dik hija l-kelma. Għandhom minn kollox dawn il-klim. U jien għandi tlieta golden retrievers u għandi l-Maximus li huwa ġentili ħafna. Għandi il-Phoenix huwa nqam qareb imma fl-istess ħin ġentili u loving ħafna. U mbagħad għandi l-mara Juliet li għandha minn kollox, għandha tlieta, għandha minn kollox. Verament hekk ħelwin anke playful ħafna u verament ideali għal pet therapy u x'hekk ideali ħafna mat-tfal. Ukoll mat-tfal. Jiena għandi oħti għandha tifel ta' 3 snin jiġġennu għalih. Ħafna u tiskanta kemm ikunu gentle. Ma jkunux goffi, per eżempju, fuqna ħajitilaw. Ma tfalle, ma jamlu xek. Ma jamlu xek. Tiskanta, ikunu jafu.
U dik vera xi ħaġa li toġobni ħafna fihom. Verament klibs bih. Leeandra, minnaħa tiegħek, dawn il-tip ta' klib, forsi wkoll rigward grooming qed naraw li għandhom ukoll dak il-pil forsi xi ftit twil. Xi rrikjedu? U marat sa li għandhom double coat. Iva. Jiġifieri allura ħajwaqgħu darbtej fis-sena se jwaqgħu il-coat ta' taħt. Aha. Right? Il-kulur jista' jvarja fil-fatt aħna għandu lewn isfar, però jista' jvarja minn kważi abjad għal skur kważi kannella. Ġifieri tista' tara d-differenza bejn Maximus u Phoenix. Eżattament. Mhumiex iż-żewġ estremitajiet, ġifieri jaf ikollok klib li huma iktar ċari u klib li huma ħafna iktar skuri. Għandhom ukoll dak li għandulu weather resistant coat. Ġifieri bażikament jekk dawn bħalissa għadira tajn u naf li jagħmluha għax kważi klib kollha jagħmluha u ħajmorru jintelqu fit-tajn. Ċansis huma li mhux ċansis huma il-coat suppost huwa li kif jinxef tista' taqbad brush, tibbraxxja u l-kelb jerġa' jiġi daqslik u ħsiltu. Ċira dak li għalhekk huwa weather resistant coat. Il-coat irid ikun jew lix jew wavy, fil-każ jekk tinduna daqsxejn Maximus għandu coat li huwa daqsxejn wavy. Huwa permess mill-istandard, ma jrid ikun però nokli. Dak in-nokli ngħidulu aħna nokli ħoxnin, jiġifieri importanti. Importanti wkoll li peress li huma għandhom coat twil, fis-sajf ħadd ma jipprova jqaxxarhom. Il-klieb iwaqgħu l-undercoat huma fis-sajf u l-coat ta' fuq ħajproteġihom mix-xemx u mill-elementi. Ġifieri jekk inti jingħaqad golden retriever u qaxxartu fuq il-ġilda biex niftehmu, hemm ċans li jinħaraq. U jkollu problemi bil-ġilda okej, ġifieri importanti ħafna li ma nqaxruhom dawn il-klieb. Bħala razza bażikament oriġinat fir-Renju Unit. Unek qed naraw xi ritratti wkoll. Ekku, ta' dik inti ben? Hija dik jiena, Maximus. Sabiħ ħafna dar ritratt. Ħafna ħafna għall-qalbi dar ritratt. Verament ħelu. Iva, kontattit li għandra? Oriġinat fil-Renju Unit, hemm flat coated retrievers fija, Irish setters, kif ukoll xi water spaniels. Hija fil-fatt waħda mill-iktar razzett popolari ġewwa l-Amerika u l-Ingilterra. Lokalment mhux daqstant popolari, però qed tikber ftit ftit. Kien hemm diversi films fuq it-television, waħed minnhom li jiġi f'moħħi bħalissa huwa erba' tu sequels kollha ta' wara rajh. Ġifieri forsi għalhekk forsi barra minn Malta hemm iktar kif tgħid popolarità. Popolarità. Għonek għet naraw, affektita, għonek nasabet naraw xie. Ekku, pet therapy. Il-pet therapy. Pet therapy, u Maximus, dik hija Mirjam. U għamek għem, Maximus, għet jgħamil il-pet therapy ma Mirjam. Tajjeb, ħafna. U ma razz intelligenti ħafna, kif tittajt ben, u ma tajbin ħafna l-agility u obedience. Aħna għonek għet naraw zewġ tiklib relativament kwieti. Naf li ben taħdem ħafna magħhom fis-sens li l-klib joħorġu kuljum regolari għandhom rutina. Huwa importanti f'din il-razza għalkemm huma klib kwieti xort għandhom bżonn l-eżerċizzju tagħhom. Ġifieri kieku ben ma toħroġhomx daw il-klib, kieku jagħmlu ġimgħa sħiħa d-dar mhumiex se jkunu hekk. Ċansis huma li qed igermu lna s-sufan, qed igermu lna t-tapit. Ġifieri huwa għalhekk huwa importanti l-eżerċizzju. Ġifieri dawn il-tip ta' klib jirrikjedu ħafna eżerċizzju. Għandhom bżonn l-eżerċizzju huma klib kbar. Attenzjoni qed insemmu l-eżerċizzju għall-ġogi bħal klib kbar huma prone għal hip u elbow dysplasia u għalhekk huwa importanti li jsiru t-testijiet meta wieħed ħajbridja mill-klib, ġifieri qed ngħidu jsiru x-rays tal-hips u tal-elbows biex inkunu ċerti li dawn huma f'posthom biex ovvjament ma tintiriċċ il-problema. Jekk għandhom problema l-ġenituri ma tintiriċ mill-ġriwi. Jistgħu wkoll jibgħatu minn kundizzjonijiet tal-għajnejn u once again għalhekk huwa importanti li wieħed jittestja għal kundizzjonijiet fl-għajnejn llum permezz tad-DNA tests tista' wieħed ġust jieħu swab jibgħata permezz tal-vett tiegħu barra u tkun taf il-kelb jekk hux qed iġorr il-marti jew le. Mhux daqshekk diffiċli biex faċli tagħmilha hux hekk, eżattament. Grazzi ħafna Leeandra, interessant immens, grazzi wkoll il-Ben. L-aħħar ħaġa kemm jieħdulek ħin fil-ġurnata dawn il-klieb? Efhem, il-klieb il-ħin kollu miegħi jiena 24 hours. Għandi ħanut allura nkun nista' noħodhom miegħi x-xogħol. U mbagħad nagħlqu fin-nofsija, mmur id-dar, mmur nikol, u mbagħad immorru jnagħmlu wettiline u mmorru niġru siegħa fil-ħaxix. U mbagħad nerġgħu mmorru x-xogħol. Mbagħad nerġgħu mmorru d-dar, jiġifieri kif qalet Leeandra, il-klieb għandhom bżonn siegħa kuljum training. Training. Importanti. Jiena jiġifieri barra dawn it-tlieta golden retrievers għandi ieħor crossbreed u l-istess jiġifieri kuljum siegħa ġiri. U barra il-ġiri importanti ħafna l-lawm.
għal-jom. Aha, u koll. Ħafna, ħafna. Tajjeb ħafna. All year round, matul sena siħa? Ifimni. Lawm? Ma noħodomx ma tajkun Diċembru jannar. Imma s-sekka la jrid nibdew blaw meħe. Minn April jibda t-tem sabiħ, u nibdew noħodu l-bahar kważi kull-jum. Kważi kull-jum. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, grazzi lil-Ben, verament, żewġtek li verament grazzjużi, u proċess il-mod kif huwa miżmumin, u ningrazzja wkoll Leeandra tal-informazzjoni li għaddit dwar din il-breed. Minn hawnhekk issa ngħaddu għas-sezzjoni li jmiss.